xrajt dan għal-weekend x'ġara? Bażikament jiena tlajt Paċeville ma' sħabi, ma' ħafna minn sħabi, u mort +1 fejn kun kważi kull nhar ta' Sibt, ġifieri ħaġa normali għalina. Fejn minnhom rajt spazju kbir. In-nies bdew jagħmlu qisu spazju vera kbir u jien sibt li kien hemm xi ġlieda. Bażikament ersaqt iktar lura l ġewwa lejn il-klabb biex ma nkunx ma nqabad ġol ġlieda. U mbagħad kif appena n-nies bdew jerġgħu jimlew l-ispazju jien naħsibt li kienet waqfet il-ġlieda, kulħadd madwari bdejt nara n-nies jifgaw, jirremettu, ħadd ma seta' jieħu nifs u dak il-ħin jiena tipo bdejt nippanikja. Qassi ma stajt nieħu nifs, ħassejtu ġieħ kbir fi griżmejja. L-ewwel ħaġa li ġiet f'moħħi hija li nneħħi żarbun biex inkun nista' naġġel. Kont ma' sħabi wkoll, jiġifieri kont ċerta li sħabi kienu miegħi u tlaqt niġri l barra, però kienet ħafna diffiċli biex toħroġ minn ġar klabb għax kien hemm rassa kbira. Ġifieri bażikament jiena n-nies ġarewni l-barra mhux jiena mxejt. Rajt li ninżel taraġ bil-mod biex żgur ma taqax għax kif ġara jekk jaqa' xi ħadd jaqa' kulħadd fuqu. Jiena ma qbadx fil-biċċa fejn taraġġ il-dik sfrandat il-ħġieġ, ġifieri jiena kif inżilt it-taraġġ u mbagħad toqsamt it-triq bażikament ġara li ġara waqa' kulħadd u hekk. Provajt nibqa' kalma imma bdejt nara ħafna nies imweġġajn, ħafna minn sħabi għax konna grupp kbir. Hija tal-biża' kienet esperjenza tal-biża' ħafna. Hemm xi ħaġa forsi xi xena li tibqa' tiftakar forsi xi esperjenza ta' xi ħadd partikolari li rajtu hemmhekk? Ħabib tiegħi qiegħed hawnhekk ukoll junior college miegħi, bażikament kien fuq ma' żewġ minn nies kellu mies mimlija demm wiċċu wkoll u naħseb kien qasbis kien f'sensi ġifieri u nibqa' niftakarha għal dejjem żgur.